Il-prezz li l-konsumaturi u l-lukandira kienu jħallsu għall-enerġija kien inkwetanti ferm u kien qed iwassal għall-irvina ta' ħafna negozji. Sqarda Antoni Zara meta tkellem ma' ġurnalisti ta' One News b'reazzjoni għal ftehim mill-ħuq bejn il-Gvern Malti u t-tieni l-ikbar ekonomija fid-dinja. Ċjonija din għal-5 snin sħaħ aħna konna qed nitkellmu mal-gvern preċedenti fuq il-kwistjoni ta' l-Ene Malta. Kienet tinkwetana ħafna għax il-kost tal-enerġija kien qed jaffettwa l-industrija tagħna, kien qed jaffettwa kulħadd propjament mhux l-industrija tagħna biss. U allura aħna rridna naraw inizjattivi ġodda biex innaqsu dan il-kost. L-MHRA laqgħet b'sodisfazzjon il-pjan tal-Gvern biex jitnaqqas id-dejn tal-Ene Malta u minn entità b'miljuni ta' euro f'dejn issir waħda vijabbli. Min sitwazzjoni fejn sidin ta' lukandi u ristoranti jagħmlu biss ftit qlieħ wara li jħallsu l-kontijiet, issa hemm ftit tama. Tama li nibtet għax dan il-Gvern mhux qed iħares biss lejn il-ġirien għad kattir ekonomiku. Meta indunajna, meta konna nafu li sar dal-ftehim maċ-Ċajna, ir-reazzjoni tagħna kien pożittiva ħafna għax hemm inizjattiva ġdida illi tista' twassalna biex l-Ene Malta tnaqqas il-losses u ma tkunx daqshekk burden għal pajjiż. Naħseb li dawn huma inizjattivi tajba ħafna. Issa jidher li il-foka tal-Gvern m'għadix biss fuq il-European Union, u ma qed jiffokaw ukoll fuq pajjiżi oħra illi huma pajjiżi importanti ħafna. Dawn kienu biss ftit mill-kummenti pożittivi li waslu l-imsieħba soċjali għal ftehim bejn Malta u l-kumpanija Ċiniża. Il-Gvern se jkun qed iressaq quddiem il-Parlament Memorandum of Understanding dwar l-investiment ta' Shanghai Electric Power fl-Ene Malta, il-ftehim konġunt tal-investiment rinnovabbli u trasformazzjoni ta' Malta f'ċentru li jipprovdi servizzi relatati mas-settur tal-enerġija.